Seba' snin li jillu fis-seħħ il-proġett tal-installazzjoni tal-smart meters kienu biss 42,000 li kellhom smart meter installat u li jiffunzjona tajjeb. Sa dan it-tant fi 3 xhur taħt gvern ġdid, 24,000 smart meter kienu installati u b'hekk in-numru laħa is-66,000. Tul dawn l-aħħar seba' snin wara l-proġett tal-smart meters kien ilu għaddej, il-Gvern Nazzjonalista neda għandu pratikament qabel elezzjoni kellu 42,000 meter li ġew attivati li jaħdmu li pratikament l-arms kienet tista' taqrom mod remot. Jina insistejt mal-arms u tkellimna maċ-chairman tal-arms kif ukoll maċ-chairman u CEOs tal-Water Services u l-Enemalta tilhom ma jistax ikun. Sal-aħħar tas-sena rridu nżidu n-numru bil-qawwi. Ix-xahar li għadda attivajna 24,000 meter ġdid, ġifieri issa n-numru laħaq 66,000. Sqar dan il-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi meta ndirizza l-laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika bit-tema gvern li jisma. Il-Ministru Konrad Mizzi qal ukoll li s-sissa diġa bdew skemi ta' pannelli fotovoltaiċi iżda wiegħed li sal-aħħar tas-sajf ser ikun hemm pjan ġdid għall-enerġija nadifa. Il-Ministru ħabbar ukoll li fid-dawl tar-riformi li saru fl-Enemalta qabel elezzjoni biftejn mal-General Workers Union ser jinħoloq board li ser janalizza l-ilmenti tal-ħaddiema tal-Enemalta u b'hekk ikun hemm proċess trasparenti biex dawn l-allegat inġustizzji jiġu solvuti. Fil-laqgħa ħasem ukoll il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li minnaħa tiegħu stqar li f'dawn il-mit jum taħt gvern ġdid irnexxielu jżomm l-istabbilità finanzjarja li kienet medda bi kbir minħabba situazzjoni f'ċipru. U għastqar li llum l-affarijiet ikkalmaw ħafna u permezz tal-approvazzjoni tal-budget kien hawn kontinuità u s-sissa l-ekonomija sejra għall-aħjar. Fil-fatt matul din il-ġimgħa kien irreġistrat naqis fin-numru ta' nies li qegħdin ifittxu x-xogħol. Sissa għandi pjaċir ngħid li l-ekonomija sejra ħafna l-aħjar l-aħħar qabel ma ġejt hawnhekk irċevejt għax aħna jiena nirċievi ġimgħa b'ġimgħa x-xogħol u l-qatt waqa' bejn ġviri fl-aħħar ġimgħa li rrapportaw li f'Ġunju waqa' b'52 persuna l-qatt. Da f'ġimgħa ġviri biex nuru il-konsum żdied. Idħul mill-VAT żdiet ukoll u l-ekonomija sejra tajba. Il-Ministru Cicluna qal li mill-bidu tal-ħatra tiegħu huwa qabbad espert u waqaf unit biex il-Ministeri jitalmu kif għandhom jaqtaw il-ħela li kien hawn. Dan kien meħtieġ għaliex il-Ministeri ma kellhomx stima tal-ispiża tagħhom jew kif inhi magħrufa projected expenditure. Dwar il-pensjonijiet huwa qal li l-quddiem ser jiġi introdott it-tielet pilastru kif ippjanat fir-riforma tal-pensjonijiet u dan sabiex iż-żgħażagħ ikollhom serħan il-moħħ sakemm dawn jiġu biex jirtiraw. Intant tul din il-laqgħa saru diversi interventi minn dawk preżenti fejn esprimew l-apprezzament tagħhom għall-inizjattiva tal-Gvern li permezz ta' dawn il-laqgħat ta' konsultazzjoni qed jibqa' viċin in-nies.